Quddiem il-Junior Lyceum tas Subien fil-Ħamrun, il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar firxa wiesa ta' proposti fil-qasam tal-edukazzjoni. Dan bilan li gvern ġdid ikun gvern viċin l-għalliema u li jaħdem jitfit magħhom. Ewlenin fosthom hemm il-proposta ta' sabbatical. Gvern ġdid inidi inċentivi għall-għalliema, kapijiet ta' skejjel, prinċipali u daw kollha fi gradi edukattivi oħra, fosthom LSAs u Kindergarten Assistants, illi jixtiequ jkomplu bl-iżvilupp tal-karriera tagħhom billi jagħti perjodu definit ta' leave bi ħlas f'każ ta' studju għal żvilupp relevanti fil-karriera. Gvern ġdid, spjega Joseph Muscat, jidħol f'diskussjoni ma' min huwa konċernat biex isib l-aħjar mod kif dawn il-benefiċċji ikunu applikabbli mhux biss għall-għalliema tal-gvern iżda wkoll għall-għalliema illi jaħdmu fl-iskejjel tal-Knisja u dawk indipendenti. Fost proposti oħra li semma l-mexxej Laburista l-ħamis filgħodu hemm dik li gvern ġdid jassigura l-ogħla livell ta' safety standards fl-iskejjel. F'dan il-kuntest għal Joseph Muscat, gvern ġdid wara konsultazzjoni jikkunsidra l-introduzzjoni ta' servizz ta' sigurtà fl-iskejjel. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar l-irwol kruċjali tal-għalliema li jgħallmu u mhux ikunu mobbija b'xogħol klerikali. Għalhekk ħabbar li gvern ġdid inaqqas kemm jista' jkun ix-xogħol klerikali u dak burokratiku. Gvern ġdid jilħaq ftehim mal-għalliema, kapijiet ta' skejjel, prinċipali tal-kolleġġi, rappreżentanti trade unionistiċi tal-għalliema, l-istudenti u anke l-ġenituri biex flimkien jaslu għal qafas ta' kurrikulu nazzjonali li jkun wieħed ambizzjuż, relevanti u realistiku filwaqt li ħalli spazju għal kreattività u l-inizjattiva fit-tagħlim. Proposta oħra hija li gvern ġdid jaħdem biex jintlaħaq ftehim ukoll bejn il-partijiet kollha involuti biex għalliema jkunu jistgħu jiċċaqilqu bejn skejjel tal-gvern, tal-Knisja u indipendenti b'aktar faċilità li ma ftehim ikun jaħseb biex l-għalliema ma jitilfux mill-anzjanità jew il-progression fis-salarji tagħhom. Titnieda konferenza nazzjonali annwali li fiha jkunu mistiedna l-għalliema kollha biex kulħadd jingħata l-opportunità jgħaddi s-suġġerimenti u l-kritika tiegħu. Dan filwaqt li gvern ġdid jaħdem biex ikompli jtejjeb il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-professjonisti fis-settur edukattiv biex ikunu jistgħu jirnexxu aktar fil-professjoni tat-tagħlim. Fil-Ħamrun Joseph Muscat qal ukoll li gvern ġdid iniedi kampanja edukattiva u informattiva bilan li jtejjeb l-għarfien u jżid ir-rispett tal-pubbliku lejn ir-rwol importanti tal-għalliema fl-iżvilupp edukattiv u soċjali ta' wliedna. Dan filwaqt li jassigura l-ogħla livelli ta' ndafa u iġene fl-iskejjel kollha. Il-koll proposti immirati biex kemm l-istudenti kif ukoll l-għalliema jimxu l qudiem.